Iċ-ċelebrant tal-quddiesa tal-lejla huwa Monsinjur Joseph Bezzina. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. L-għaliex qegħdin hawn l-erba' qassisin u jħraw wara. L-għaliex bħala għada kien il-ħadd ukoll inserta 29 ta' Ġunju tal-1975 kon l-urnata qassisin mill-Papa San Pawlu VI fil-Belt tal-Vatikan. Għaldaqstant qegħdin il-lejla nifakru flimkien l-anniversarju għada, ma il-festi jibdew minn flaxija. Qegħdin nifakru flimkien dan l-anniversarju sabiħ. U jiena, Monsignor Joseph Bezzina, dana kulħadd jafu, sewwa d-direttur tal-UTV, Father John Farrugia, li kien jistudja magħna s-seminarju ta' Għawdex, Father Xavier Vella, illi għadda kemm 25 sena l-Brażil, 14 sena l-Ingilterra, u Dum Manuel Kutajjar li għadda 20 sena oħra l-Albanija. Għaldaqstant, u warajna anke Dun Salf ta' Bone. Għaldaqstant, aħna ċettajna is-sejħa ta' Ġesu, l-Evanġelu tal-lum tħobbni, din mistoqsija li qed jagħmel lilna u lilkom. Tħobbni, wieġbu għalija, aħna weġibna. Mill-aħjar li stajna. L-quddiesa tal-lejla hija għall-benefatturi kollha ta' dan is-santwarju. Għalhekk flimkien issa nistqarru l-fidi tagħna, nistqarra l-Alla. U lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għen. Nitlob il-Imqadsa Marija dejjem Verġni, il-anġli u l-qaddisin kollha. U lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Flimkien, glorja l-Alla, l-ola tas-smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuġieħ, roddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missier tista' kollox. Mulej ibew waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla għaruftalla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej. Int waħdek l-ola Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Għawina mulej Alla tagħna bit-tab tal-Apostli San Pietru u San Pawl. Waqt il-Knisja tiegħek għajnuna s-salvazzjoni ta' dejjem. Permezz ta' dawk li bihom għallimta taqdi d-dmirijiet qaddisa tagħha lejk. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla. U li mijek jiex misaldan fl-imkien ma l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru u Ġwanni kienu tilgħin lejn it-tempju għat-talb ta' 3 ta' wara nofsinhar. U xi wħud kienu qegħdin iġorru raġel magħtub minn twelidu illi kienu jqegħduh kuljum ħdejn il-bieb tat-tempju li jgħidulu s-sabiegħ biex jitlob il-karità lil dawk li jkunu deħlin fit-tempju. X'kien ra lil Pietru u l-Ġwanni deħlin fit-tempju talabhom il-karità. Pietru flimkien ma' Ġwanni
tefajneħ fuqu u qallu ħares lejna. Dak baqa jħares lejhom, jistenna li se jaqla xi ħaġa minn għandhom. Imma Pietru qallu fidda u deb ma għandix, imma dak li għandi se nagħtihulek. Fl-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nazaret imxi. U qabdu minn idu l-lemenija u qajmu. Minnu fih riġleħ u l-ekjiesi tiegħu ħadu saħħithom. U malajr qabes fuq riġleħ u beda jimxi. U daħal magħhom fit-tempju, jimxi u jaqbeż bil-ferħ u jfaħħar lill-Alla. Il-poplu kollu raħ miexi u jfaħħar lill-Alla, għarfu li hu kien l-istess wieħed li s-soltu kien jitlob il-karità ħdejn il-bieb is-sabiħ tat-tempju. U baqgħu mistaġba u mibluwa b'dak li ġralu. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu mal-art kollha jasal leħenhom. Mal-art kollha jasal leħenhom. Ismewiet ixandru l-glorja ta' Alla. Emili deħ tħabbar il-firxa tas-sema. Mal-art kollha jasal leħenhom. Jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif. Mal-art kollha jasal leħenhom. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax, mal-art kollha jasal leħenhom, mad-dinja kollha jixteret kliemhom. Mal-art kollha jasal leħenhom. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostol Galatin. Dan narrafkom ħuti. L-Evanġelju li ħabbartilkom jien mhuwiex l-Evanġelju tal-bnedmin, għaliex jiena mhux mingħand bniedem irċivejtu jew tallimtu, imma kien irrivelat lili minn Ġesu Kristu. Intom smajtu bl-imġiba tiegħi meta kont għadni fir-reliġjon Ludija, kif kont nippersegwita bisħieħ il-Knisja ta' Alla u nfittex l-inħarbata, u kemm kont il-qudiem fir-reliġjon Ludija fost il-poplu tiegħi aktar minn sħabi kollha ta' Tampari, imġennen kif kont għat-tradizzjonijiet ta' missirijieti. Imma meta dak li għażilni sa minn ġu fommi u li sejjaħli permezz tal-grazzja tiegħu oġbu jirrevelali lill-ibnu biex inħabbru fost il-ġnus. Minnu fih bla ma qatt tinfittex li nieħu parir minn għandi bniedem tad-dem u l-laħam bla ma tlaj Ġerusalem għand dawk li kienu apostli qabli, jiena mort fl-Arabija u mbagħad erġajt lura Damasku. Imbagħad 3 snin wara tlaj Ġerusalem inżur lil Kefa u bqajt miegħu 15 ġurnata. Mill-apostli l-oħra ma rajt il-ħadd, iżda rajt lil Ġagbu u l-Mulej. F'dan li qiegħed nikdbilkom nixed quddiem Alla minniex nikdeb. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Kjoġobkom inqumu bil-wieqfa u inkantaw flimkien. Ja Allelu, Alleluja, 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 Allelu, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Mulej, intaf kollox, intaf l-nħobbok. Alleluja, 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 Alleluja.
Il-mulej ma'kom Bijek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu der lid-dixxipli tiegħu. Wara li kielu xi ħaġa, Ġesu qal lil Xmun Pietru, Xmun bin Ġwanni, tħobbni int aktar minn dawn? Iva mulej wieġbu inti taf li nħobbok. Qallu Ġesu ira il-ħrief tiegħi. Staqsi ħattini darba, Xmun bin Ġwanni, tħobbni int? Iva mulej inti taf li nħobbok. Qallu ira in-naċ tiegħi. U għat-tielet darba Ġesu staqsih, Xmun bin Ġwanni, tħobbni? Pietru ħassaf sa ta' qalb għax staqsih għat-tielet darba, tħobbni? U qallu, mulej int taf kollox, inti taf li jiena nħobbok. Qallu Ġesu ira n-naċ tiegħi, tassew ngħidlek. Meta kont żagħżugħ, kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Imma meta tixjieħ, int tiftaħ idejk u ħadd ieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tkunx trid. Dan qalu biex ifisser bliema mewta kien sejjer jagħti glorja lill-Alla. Imbagħad Ġesu issokta jgħidlu ejja warajja. Il-kelma tal-mulej. Tħobbni? Ġesu qala lili, l-isħabi saċerdoti, u l-kull wieħed waħda minnkom. Tħobbni? Dal-kapitlu li huwa żieda mal-Vanġelu ta' San Ġwan, fl-oriġini ma kienx jeżisti, kien żdied sa mill-qedem biex jagħmel enfasi fuq il-prominenza ta' Pietru. Aktarx miktub da wara l-martirju tiegħu dal-Vanġelu. U din iż-żieda kif qegħdin taraw din il-ġrajja tiġri ħdejn il-baħar ta' Tiberija. Kien hemm 7 mid-dixxiepli qegħdin jistadu, telgħu fuq l-art u x'intelgħu fuq l-art kielu, u mbagħad għandna da dialogu sabiħ bejn Ġesu u Pietru. U għal 3 darbiet jgħidlu tħobbni. U Pietru għal 3 darbiet jgħidu jħobbu. Il-verżjoni Griega hemm differenza. Fil-verżjoni Griega Ġesu juża kelma. Għal minn ma jaf ġel smajtuni ngħidha din il-Griku huwa lingwa rikkissima. Qed nitkellmu fuq vokabolarju illi jaqbas 300,000. Il-Malti m'għandix iktar minn 30,000. Staħsbu kemm kbir iktar, allura hemm ħafna kliem preċiż. Ġesu juża l-kelma bil-Griek f'dan il-każ agapao. Li inti tħobbni agapao illi bil-Griek għandha sens inti tħobbni b'mod sħiħ, inti tħobbni 100%, inti tħobbni fuq kollox u fuq kulħadd. U Pietru anke fl-umiltà tiegħu jgħidlu nħobbok, imma bil-Griek juża kelma oħra. Juża l-kelma fileo. Jiena nħobbok imma isma' din l-imħabba mhijiex kif qed titlobni inti ta' 100% għax jien bniedem dgħajef, għax jien bniedem illi ċħattek, għax jien bniedem illi mhux dejjem emmint fik. U għalhekk għandna din id-differenza bejn il-kelma agapao u l-kelma fileo. L-ogħla imħabba hija l-imħabba
illi Kristu tagħlina. U din l-imħabba fil-Vanġelu li smajna, Ġesu ma xiex iqabbilha. Iqabbilha mar-raj it-tajjeb. X'inqallu li jħobbu għat-tielet darba, Ġesu jgħidlu ira in-naċ tiegħi. Ir-raj it-tajjeb illi fil-Vanġeli, fl-4 Vanġeli, insibuh il-figura li tirrappreżenta l-Kristu. Ir-raj it-tajjeb illi jest li ħalli 99 biex ifittex il-mitlufa. Ir-raj it-tajjeb illi lest li għata ħajtu biex jisalva in-naċ tiegħu mill-perikli tal-ilpu, pereżempju. Lest li jpoġġa ħajtu fil-periklu. U għalhekk qed jgħidlu tħobbni u għax tħobbni inti se tagħti ħajtek għalija. U għalhekk fl-aħħar parti tal-Vanġelu li qrajna hemm dik il-frażi meta jgħidlu meta kun żagħżugħ kont titħażżen waħdek. Imma mbagħad meta tixjieħ tiftaħ idejk għax ma jkellek iktar forzi u ħażnuk. U din hija referenza ċara għal martirju. U għalhekk jaħsbu li dan id-diskors anke żdied wara l-martirju ta' Pietru. Illi kif tafu, għal min ma jafx, ġara fuq l-olja tal-Vatikan. Fejn illum hemm San Pietru kienu l-orti Vatikani u kienet nekropoli, illum kixfu ħafna minna. Nekropoli ġifieri kien post ta' tfejn. Fu żmien l-Imperatur Neruni biex jiffrankaw illi joqtlu xaħati u ġorruħ, kienu jaqbdu u joqtluhom hemmhekk fil-orti Vatikani, fil-ġinien tal-Vatikan. U għalhekk dina tal-Vatikan sewa llum hija approvata xjentifikament. Jiena kont fortunat illi wieħed mill-professuri tiegħi kont nistudja Ruma kien il-professur Ferrua illi kien għamel propju illi kixfa prinċipali tal-ftit f'dalijiet ta' San Pietru li jiġu taħt it-tribuna ta' San Pietru intu tħares lejja fuq il-lemin. Waqt li San Pawl li ma mitux fl-imkien għal-kem iċ-ċelebrazzjoni fl-imkien, San Pawl mitx 3 snin wara wieħed fl-64, Ottubru 64, u liħor fil-67 il-barra minn Ruma, fejn illum hemm il-Bażilika ta' San Paolo f'Vollemura. Dawna it-tnejn min-nies lilna jagħtun eżempju, speċjalment lilna l-qassisin, lili u lil sħabi wara li qegħdin niċċelebraw il-50 sena. Għaliex lili Ġesu wkoll qalli tħobbni u għodu ċerti li jiena u sħabi irrispondenija bħal San Pietru. Inħobbok imma mhux kif titlobni inta. Fileo, ħanamil mill-aħjar biex inħobbok, ħanamil mill-aħjar biex naqdi l-missjoni tiegħi. Imma mhux b'daqshekk jien perfett, mhux b'daqshekk jiena propju inħobbok 100%. U għal daqstant il-lejla quddiem is-sejħa ta' San Pietru l-vokazzjoni tiegħu niftakru anke aħna fl-ordinazzjoni saċerdotali tagħna. Tagħna kienet l-ikbar ordinazzjoni li qatt saret fid-dinja, fl-istorja tad-dinja. Konna fi Pjazza San Pietru 259 djaknu. Il-Papa fid-diskors hekk qal din hija l-ikbar ordinazzjoni li qatt saret fl-istorja tal-Knisja. U kellna nkunu l-għawċejn parti minna. Gżira mixja ħadd ma jaf bina, u għana kellna nkunu parti minna. U dika naru wkoll f'din l-ordinazzjoni hija terminu bil-Latin, ordinare, ordni. U dakinhar ġiet meta l-Papa Pawlu VI qiegħed idejh fuq rasi fuq sħabi, dakinhar kien hemm transmissjoni
tal-qawwa spiritwali. Ħaġa kbira. Tant kienet kbira din qawwa spiritwali trasmessa bitqiegħed tal-idejn illi jiena issa mingħajr ftit ieħor jiena u sħabi mhux se ngħid dan il-ġisem ta' Kristu, dem ta' Kristu, imma ngħid dan hu ġismi, dan hu demmi. Għaliex dak il-mument l-Ispirtu Santu b'mod speċjalismu ġie trasmess fija. Minn dak il-mument aħna serna dispensaturi tal-misteri ta' Alla, dispensaturi tas-sagramenti tiegħu. Bin-nuqqasijiet kollha tagħna illum f'dan l-anniversarju l-Alla ngħidulu għamilna mill-aħjar. Żgur se nagħmlu iktar, żgur. Kulħadd se jagħmel iktar. Imma għamilna mill-aħjar smajtuni ngħid. Jiena ddedikajt ħajti kollha kemm hi nagħallem. Kemm Malta, kemm barra minn Malta. Għamilt l-seminarju tal-Albanija wara l-Vedaħ. Wieħed minna kien xi sena jmexxi seminarju l-Brażil, l-Ingilterra. Ieħor għamel ħafna snin dum Manuela hawnhekk mir-ħal tarib ta' San Lawrenz l-Albanija. Waqt illi Father John Farrugia m'hemm bżonn ngħid minnu sewwa huwa il-qalb, ir-ruħ, il-mutur tal-UTV. U għalhekk mill-aħjar li stajna lil Mulej dejnieh. Grazzi Mulej tal-grazzja kbira li tajtna li nħobbuk. Sa fl-imkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissem il-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn daw. Alla veru minn Alla veru. Imnissem mhux magħmul, tura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U għal-ġisem bis-sela tal-Ispiritu Santu Marija Verġini u sar bniedem. Salbuha għalina bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn belluwiet skont il-kodba mazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmelha mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li jum weġġa' flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda l-magħfra tad-dnubiet nistenna l-qawma mill-luwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nerfew ix-xewqat, il-ħsibijiet u r-rat ta' ħajtana lil Mulej. Titolbuh jilqa' dawna t-talbiet tagħna. Riddulek ħajr tal-grazzi li tajtna, riddulek ħajr tal-grazzi li xerrit permezz tagħna fil-missjoni tagħna. Nitolbuk kompli jenna sakemm trid int biex naqdu din il-missjoni mill-aħjar li nistgħu nitolbu. Dalgħodu fil-Vatikan kien hemm ġraja kbira ħafna.
kien hemm udjenza tal-Papa mas-saċerdoti u mal-isqqiet tal-Knisja Ortodossa tal-Ukrajna. Kien hemm numru kbir ta' isqqiet u saċerdoti flimkien ma' 400 ruħ mill-Ukrajna. U dina l-ġrajja saret il-lejla dal-għodu lejlet San Pietru Pawl xewqa tal-Papa biex ninaqdu mal-Knejjes Ortodossi mifrudin minna. U għalhekk il-Papa qal żgur li jinsa naħdem għalhekk dal-għodu, insema d-diskors sabiħ li jagħmel. Sa naħdem għal-għaqda fost il-Knejjes insara. Dolbu għalhekk biex illum lejriet San Pietru Pawl din ix-xewqa tal-Papa isseħħ nitolbu. Dil-qudies kif qedtilkom fil-bidu qed issir għall-benefatturi kollha dan is-santwarju u għaldaqstant nitolbu għalihom għaliex hu bl-għajnuna tal-benefatturi dan is-santwarju jista' jibqa' miftuħ u jista' jibqa' jiffunzjona. Nitolbu. Fl-aħħar nett nitolbu għal ħutna anzjani, għal ħutna morda, speċjalment għal dawk li bħalissa qed isegwu dil-quddiesa fuq il-UTV. Ikunu ħafna qegħdin isegwuha, nitolbu għalikom, nitolbu għal dak kollha li huma fil-bżonn, għal familji f'diffikultà biex bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu jirċievu minn Alla l-grazzi li għandhom bżonn. Nitolbu. Moli jilqat talbiet li qegħdin nagħmlulek int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej ħares l-offerti li l-poplu tiegħek qiegħed jagħmillek fil-festa solenni ta' San Pietru u San Pawl. Għamel li permezz tagħhom aħna wkoll niċċelebraw kif jixraq din il-ġrajja l-kbira bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien radulek ħajr. Għax jintoġbok timliena bil-ferħ bl-apostli tiegħek San Pietru u San Pawl. Pietru, il-mexxej ewlieni fl-istqarrija tal-fidi. Pawlu, li mgħallem għaref fit-tifsira tagħha. Wieħed waqqaf il-Knisja tal-bidu mill-fdal ta' Iżrael. L-ieħor xeret il-erf tiegħu fost il-ġnus u mexxihom lejn il-fidi li għaliha sejjaħtilhom. Hekk flimkien kull wieħed skont il-pjan tiegħu ġemmaw il-familja waħda ta' Kristu u baqgħu flimkien sa bir-rebħa tal-martirju u fil-ġieħ li d-dinja kollha tagħtihom. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġil kollha nfaħruk u bla qiegħda intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Lej Alla tal-ismewit tal-ħadd.
Qaddis tassew inti mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Nisalek nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirrajħi batiħ għal-ħobs, ratti l-ħajr, bierek, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi, li ġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għaliku għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dam tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, nħabru l-mewt. Għalek għana u namlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, l-offrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni. U roddulek ħajra, xoġbok til-qana u d-dimek biex naqdu. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispiritu Santi jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu semmi l-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljum mal-isqof tagħna Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li radu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, l-imkien mal-Verġi Mazzu Malla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli Pietru u Pawlu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek għala missieri tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Nistqarru li nħobbu l-missier meta aħna lilla nsejħulu missierna. Di stqarrija ta' mħabba. Nagħmluha fidi kbira. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek. Kull li tritin fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna għal-malafru il-minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib, steħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebol natijek il-paċi fi żmienna, biex ikun jirsa dejjem mid-dnubi mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, intet l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fiji tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda l-inti trid fija, titax bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi mi. Nejdu fl-imkien, ħaruf talla.
danu il-ħaruf talla, danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk kollha l-huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, li tidħol tagħti saqaf ftit, żejt kelma waħda u ruħi tkun imfejja. Qarbina ta' xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab fis-sagrament tal-Ewkaristija. O Ġesu, jiena nħobbok. U għax inħobbok nali għax offendejtek. Nixtieq nirċevik fis-sider tiegħi. Ma nistax nirċevik sagramentalment. Nirċevik spiritwalment. O Ġesu, ejja għandi. Irrid inħobbok issa. Irrid inħobbok dejjem iżjed. La tħallini qatt ninferet minnek. Grazzi, Sinjur Alla, u waħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Sejjaħna lill-Alla missierna u salek insermu lill-omna taħt is-salib li saqalilha ara ibnek. Konna rappreżentati aħna f'San Ġwan. Għalhekk flimkien ngħidu Telefa Marijiet il-Madonna. Flimkien ngħiduhom sliema għalik bil-grazzja mimlija, mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlabalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, birek il-frott Marija Alla, tlabalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu mulej biex twettaqna b'dawn is-sagramenti tas-sema kif dawatna bit-tagħlim tal-Apostlu tiegħek San Pietru u San Pawl bi Kristu Sidna. Amen. Jiena nixtieq nirringrazzja lil Monsinjur hawnhekk. Aħna konna 7 fil-kors, 7 illi minnhom 3 qed iħdej il-mulej. Nsemmi il-Dun Koronat, Grima, nsemmi wkoll il-Dun Ġwan Mizzi, ħabib tiegħi ħafna, u nsemmi il-Marjanu Vella. Bqajna ħajjin aħna l-4 u xi 4. U ħadd pjaċir nisma' lil Monsinjur għaliex vera għamel plitka sabiħa meta ħass punt mill-Vanġelu il-mistoqsija jekk tħobbnix. U dil ħaġa il-mulej qed jgħidha mhux biss lilna, u mhux speċjali lilna li għalaqna 50 sena għada, 50 sena qed jgħidilna b'aktar tħobbni inti. U l-Monsinjur semma beda jsemmi x'għamel dak, x'għamel ieħor, x'nagħmel jien. Il-biċċa ta' xogħol aħna il-mulej ma jkejjilx b'dawn l-affarijiet ta' mhux milli nagħmlu, qed tifhimni mill-opri li nagħmlu għax jista' jkun nagħmlu l-affarijiet nagħmluhom biex nidhru aħna. Alla mhux hekk, Alla ma jkejjilx b'hekk. U għalhekk naħseb illi f'din l-okkażjoni jiena ħan wieġeb għal din mistoqsija illi kemm il-Vanġelu kif ukoll il-Monsinjur illum għalilna tant importanti. U nitlobkom ukoll twiġbuha intom, min ħan wieġibha jien għalija. Tħobbni inti? Qed jagħmel li Ġesu li tħobbni inti? Tħobbni inti? Bil-mod. Jimmu mussemmu ngħidlu għamilt lek it-television ta' li mlaqax xejn. Ħuti, aħna għaddejja inutli ma niswew għal xejn, għamilna biss dak li kellna nagħmlu. U r-risposta propju meta qed jistaqsijina llum jistaqsija lili, jistaqsija lilkom, naħseb ma tkunx isbaħ milli grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla, Iva. Iva mulej, aħfirli dak mill-darba jiena ma kontx xut tiegħek għax hawn il-biċċ tax-xogħol, nista' mhux nagħmel television, nista' mhux nagħmel x'ismu, jekk ma nkun xut ta' Kristu. Xut ta' Kristu taf xi ġifieri hu. Qegħdin nagħmlu żewġ apostli kbar, martri, taf xi ġifieri xut. Biex inti tħobb trid tkun martri. Trid tkun xut. U nisqar jien, ġifieri mhux dejjem għamilta din. U nitlob maħfra għalhekk. Aħfirli Sinjur Alla u ngħidlu grazzi illi ta' kemm il-darba jien għamiltu. Però jiena ngħid grazzi llum mod speċjali f'dan is-santwarju għaliex biex wasalna saw tal-UTV wasalna saw kien minħabba persuna illi kieku ma kienx Dun Ġelart ħanejda mal-ewwel. Dun Ġelart kien dak li lili għeni qabel ma kienx issir qudiesa, ara bħalissa qiegħda tixxandar il-qudiesa. Kelt tixxandar fuq il-PBS qabel, ilna 10 snin nagħmluha. Nidilkom mhux qed niftaħar ta' b'xejn niftaħar, mhux qed niftaħar b'dawn l-affarijiet, qed nipprova nkun xut ta' Kristu, għaliex Kristu jeħtieġ jixxandar f'Malta tagħna. F'Malta tagħna jeħtieġ iva programmi aktar, jeħtieġ iva nkunu xieda u għalhekk
Aħna it-television dan hu it-television illi nxandru l-Kristu mhux li kien bħalma jgħid San tal-mużew x'id-din jismu San George għax insejt x'ismu. Mhux li kien id-dinja kollha taraf lil Ġesu Kristu. Ħuti nkunu xut tiegħu din l-importanza, U għalhekk grazzi kbira il-Dunġelart u hawnhekk nitolbu biex jekk jogħġbu jiġi daqsxejn saw. Għaliex kieku ma kunxu 10 snin ilu illi aċċetta, iva aċċetta, illi jibda jixxandar, aħna konna l-bidu hawnhekk grazzi għalih illi bdejna x-xandir tal-Quddiesa. Iva, ngħid f'Malta u Għawdex. Qabel il-Quddiesa biss kien tixxandar fuq il-PBS, il-ħadd filgħodu, imma grazzi għal dan raġel hawnhekk. Dan kieku ma kienx hu, kieku ma kien isir xejn. Dunġel, grazzi, grazzi. Jiena nirringrazzja l-Dun Ġwan ta' din il-possibilità ma mhux jien naħseb għandhom biex jirringrazzjawh ħafna morda u anzjani u emigranti li permezz tal-UTV u l-mezzi soċjali tas-Santwarju kontinwament iħossuhom maqudin magħna. U għalhekk inħeġġiġkom biex kull meta tiġu hawn anke intom għal Quddiesa poġġu f'qalbkom u mat-talb tagħkom il-dawn ħutna il-morda. Grazzi, il-Madonna tberikkom. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu morru l-koll fil-paċi ta' Kristu. Il-weekend it-tajjeb il-kulħadd.